Rapporti fil-medja din isostnu li minn telefonati rrekordjati fl-aħħar sena bejn in-negozjant Jorgen Fenech u l-middleman Melvin Toma ħareġ li Fenech ħallas €450,000 għal qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dawn it-telefonati għadin għand il-pulizija wara li s-servizzi tas-sigurtà kien ilhom sena jittappjaw it-telefonati bejn Fenech u Toma. B'dan tal-aħħar ingħata l-maħfra preżidenzjali biex jgħid il-verità kollha dwar dan il-qtil. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet li tkellmu mal-Gazzetta Malta Today qalu li t-telefonati allegatament juru li Fenech ħallas €450,000 lill-aħwa Alfred u George De Giorgio u lil Vince Muscat biex joqtlu lil Caruana Galizia. Il-pulizija qiegħda teżamina wkoll konverzazzjonijiet li Toma kellu ma' Fenech u li ġew irrekordjati b'mod sigriet minn Toma fuq il-mowbajl tiegħu. Uħud minn dawn ir-recordings ittieħdu minn Toma meta x-xufier tat-taxi kien ikun qed jitkellem ma' Fenech dwar il-qtil ta' Caruana Galizia. B'mod speċifiku meta l-qrati kienu qegħdin jirrifjutaw li jagħtu l-ħelsien mill-arrest li 3 akkużati mixtieqa bil-qtil ta' Caruana Galizia. Żied jingħad li minn dawn it-telefonati rrekordjati bejn Fenech u Toma ma jissemma ebda isem ieħor. Il-Gazzetta llum irrappurtat li isem l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri ma semmix f'dawn it-telefonati. Il-Malta Today rrappurtat ukoll li s-servizzi tas-sigurtà qalu lill Prim Ministru sabiex il-Gvern jibqa' jżomm kuntatt normali u relazzjoni ta' business as usual ma' Jorgen Fenech f'din l-aħħar sena sabiex ma jallarmax ruħu li qed jitqies bħala suspettat. Intant wara li ġie arrestata r-raba' darba f'ġimgħa, Fenech ma jridx li l-kap tal-iskwadra tal-omiċidji l-Ispettur Keith Arnaud jibqa' jinvestiga l-każ. Fenech ħareġ jagħmel allegazzjonijiet fuq l-Ispettur Arnaud martu dwar l-impjieg tagħha. Allegazzjonijiet li ġew miċħuda minn Infrastructure Malta li fi stqarrija qalet li mart l-Ispettur Arnaud bdiet taħdem bħala segretarja mal-Aġenzija wara ġiet segwita l-proċedura normali ta' Jobs Plus. Qalet li għall-impjieg applikaw 53 ruħ, iżda kienu biss 2 li wieġbu għas-sejħa pubblika. Qalet li 2 li huma għadu b'suċċess għall-intervista u kienu offruti l-impjieg, minkejja dan kienet biss persuna waħda li aċċettat l-impjieg. L-Ispettur Keith Arnaud ilu jinvestiga l-qtil ta' Caruana Galizia minn Ottubru tal-2017. L-eżekuturi f'dan id-delitt jitresqu l-qorti fi żmien 50 jum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.